Taħwa fl-Australja, kull nar ta' erba, fid-disan ta' filaxija, fuqwa. Laħar zviluppi fil-vant nofsani u ma eskalazzjoni inkwetanti u rridu naħtmu flimkin biex ninkoraġi xu li daw kollan voluti biex jazdu dialogu u negozzjati, mux l-użu tal-forza. Dan kien il messaġġ principali li wassal il-ministru għall affarijiet barranin u u l-kummerċ, Ian Borċ, waqt l għolja it flasġija fil-Lussemburgu, bejn il-Konsil tal affarijiet barranin Ewropej u l-Konsil tal-Kooperazzjoni fil-Golf, fejn ġew diskussi s-sigurta u l-Kooperazzjoni reġjonali. Waqt id-diskussjoni il-ministru Borċ li l-Organizzazzjoni għas sigurta u l-Kooperazzjoni fl europa l-OSCE, u l-Kunsil ta' Sigurta tal-Ġnus ma'għuda spiega li Malta se tkompli ferma l-importanza ta' dialogu u negozjati effettivi f'kull livell internazzjonali. Iżda fuq kollox il-messaġġ tiegħi ejja ma ninsewx, ejja ma niddevjawx minn fuq Gaza. Gaza illi diġà rat iżjed minn 33,000 ċittadin innoċenti, tfal, nisa, anzjani jinqatlu Ovvjament fadal anke ostaġi il-li kienu nħatfu u li ħana etni tolbu il-relax tagħhom, taħħom dawni ilo missa izjet min seċur maħtufa. fuq kollox li jasal li kellu li tasal lajnuna li l-dawk fil-bżon. Fistqarjem il-Ministeru għall-Affarijiet Barranin għalet li Malta qed tirrikonoxxi wkoll id-dikjerazzjonijiet pożittivi ta' Izrael li saru dan l-aħħar dwar il-ftuħ mill-ġdid ta' aktar aċċessi u l-ftuħ ta' ċessi ġodda għat tramuntana ta' Gaza. Il-Ministru Borċi refera wkoll la sitwazzjoni fil-Bahar l-Aħmar u fl istret ta' Babel Mandeb u qal li l-attakki kontinwi tal-ħuti fuq bastimenti kummerċjali jieħti jieqfu biex jiġi evitat ir-riskju li jintilfu passi għall li saru fil-Jemen.